sforz l-appell tal-entitajiet soċjali, pubbliċi u s-soċjetà ċivili biex jirreżenjaw jkun hawn stabbiltà fil-pajjiż, Joseph Muscat għadu granfat mas-siġġu tal-poter. Minflok ibaxxi rasu għal ġid u reputazzjoni ta' Malta, Joseph Muscat beda l-għodwa tal-ħadd filgħodu fi żjara f'Għawdex fi Pjazza Santa Margherita fis-Sannat fejn għal darb'oħra għamilha ċara li ser ikun spalla ma' spalla mal-moviment tal-Prim Ministru l-ġdid. Joseph Muscat sostna li l-moviment tiegħu ser jibqa' ħaj fil-mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista u saħaq li hu minnu ser jikkoreġi l-iżbalji li saru. Għaldaqstant reġa' falla milli jerfa' responsabilità politika u dak li seta' korreġa hu tul dawn l-aħħar snin minkejja li nġibditlu l-attenzjoni kemm lokali kif ukoll mill-Ewropa u farfara fuq is-suċċessur tiegħu. Naf illi l-idea ta' moviment ħajżommuh. Naf illi ħajkorreġi l-iżbalji li saru jien minn issa ngħid li nkun warahom. Minflok kaptan nkun baħri kif irridu ħankun magħkom spalla ma' spalla magħkom. Muscat maqdar il-mexxejja preċedenti tal-Partit Laburista fejn saħaq fost oħrajn li kien irreknu biss iżda bid-differenza tiegħu saħaq li ser iħalli waraj ħwirt ta' żbalji u nuqqasijiet li skontu fit-12 ta' Jannar ser jitħassru bil-paġna ġdida li jafu jġibu żewġ membri tal-Kabinett li għal aktar minn darba ddefendew lill-eks Ministru Konrad Mizzi u lill-eks Chief of Staff Keith Schembri. Paġna ġdida b'Joseph Muscat baħri fuq wara. Qabel gvernijiet Laburisti kienu u Prim Ministri Laburisti kienu irreknu għanħallilu li ħdemna flimkien. Jien fl-aħħar mill-aħħar il-persuna responsabbli u għalhekk għamilt l-għażla illi kelli nagħmel biex min jiġi wara jkun jista' jibda paġna ġdida illi tħassar in-nuqqasijiet. Minkejja l-kriżi reputazzjonali u kostituzzjonali li l-gvern immexxi minn Joseph Muscat xeħitna fih u insista li vvintaw fuqu. L-ewwel wieħed u Michel li wara kemm lajna ġofina. Ma jiddispjaċina xejn. Jien mhux qed ngħidilkom tkunu żwiemel li taraw hekk biss. Jiġifieri aħna maħniex naċ ta' bendu. Għas sempliċement jgħid hekk il-lider kulħadd jgħid iwa. Intant, fis-tqarrija l-Partit Nazzjonalista saħaq li f'dan il-moment delikat pajjiżna mhux Prim Ministru jdur it-toroq għaċ-ċabċib għandu bżonn wara li għarraq ir-reputazzjoni iżda riformi li jsaħħu l-istituzzjonijiet u jagħtuhom lura l-indipendenza minn gvern li nħakem mill-kriminalità.